Id-Dipartiment tal-Kunsell Lokali għet ipoġġi l-Kunsellir Charles Bonello fuq l-istess livell tal-Kapta Ċivil, l-Auditor Generali u l-Ombudsman. Dan għaliex kwalunkwe tip ta' informazzjoni li id-Dipartiment tal-Kunselli Lokali jibgħat il-daw l-uffiċi, l-istess informazzjoni tindbati l-Charles Bonello ferm qabel din tasal antissindku. Charles Bonello uwa Kunsellir tal-Partit Nazjonalista u Segretarju Privat tal-Prim-Ministru u għam bħala persuna f'data ħafna minn prim ministru tant li ta' spis jafda f'deħ l-organizzazzjoni ta' ta' t-tivitajiet nazjonali. ċalz f'Kastelja minn fejn emmek jopera segretarju parlamentari responsabli mill konsilli lokali Chris Said. Sors informati ta' jieb spiega l-wan li ċalz Bonnell għandu s-saxħali waqqafazla ta' reklutat ċal segretarju eżekutif il konsill Wara li konsil lokali tal-fgura kini l-uxur minnar segretarju eżekutif inħatar bord tal ażla l-kandidati inħata appuntament dal-bord waqqaf mill-li ma skapitu ta' Charles Bonello li għalli ma kienx ġinformat bil-kriteri tal-azla u l-lista tal-kandidati. Min kaj għalli l-attenzjoni li dan jistajati l-okta bus ftit għara l-Konsil ta' Fgura ċiva ordni mid dipartiment tal konsilli lokali biex l-intervisti jkunu postposti. F'ċirkostanzi simili bħal fil-kasta Santa Venera fejn emmek jem tal-Partit Nazjonalista, il-Dipartiment tal konsilli lokali ma u ħalla kollox għaddej.